Sa issa l-Gvern ħallas 35 miljun euro f'għajnuna fi ħlas ta' pagi sabiex ġew salvati aktar minn 93,000 impjieg f'setturi milquta mill-pandemija. Ħabbar dan il-Ministru għall-ekonomija Silvio Schembri flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia ftit tas-sigħat wara li sar magħruf li skont studju ekonomiku minn Columbia University fi New York pajjiżna jinsab l-ewwel fid-dinja bl-aqwa skemi ta' għajnuniet għan-negozji u l-ħaddiema li ġew milquta mill-pandemija. Dan l-istudju minn Università rinomata Amerikana ġie rrappurtat ukoll bi prominenza mill-BBC. Fost 166 pajjiż Malta ġiet l-ewwel fid-dinja bl-akbar spiża mill-prodott domestiku gross tagħha għal dawn l-iskemi ta' għajnuna. Isegwu lil Malta hemm il-Ġappun, il-Lussemburgu, il-Belġju u l-Istati Uniti. Dan ir-rapport qal li l-inqas pajjiżi bi skemi ta' għajnuna huma Franza, il-Litwanja u l-Iran. Il-Prim Ministru Roberta Bela wera s-sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-rapport li juri biċ-ċar li pajjiżna jinvesti f'miżuri ekonomiċi biex ikun ta' spalla għan-negozji. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-ekonomija Silvio Schembri sostna li dan huwa ċertifikat ieħor li juri kemm il-Gvern qed jieħu l-aħjar deċiżjonijiet ekonomiċi fl-interess ta' pajjiżna. Li tfisser għajnuna l-ħaddiema u b'mod partikolari wkoll in-negozji sabiex kemm jista' jkun iżommu l-ħaddiema impjegati tagħhom. Dan għaliex issa fit-tieni fażi, jiġifieri l-fażi ta' għajnuna li nkunu qed inħabbru fil-jiem li ġejjin u miżuri ġodda, dawk il-miżuri huma intenzjonati biex issa nerġgħu inqajmu r-ritmu ekonomiku u allura kemm jista' jkun nerġgħu mmorru fuq il-patt fuq id-direzzjoni li konna għaddejjin qabel ta' tkabbir ekonomiku ħalli nkomplu nkabbru l-ġid ġewwa pajjiżna. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li meta faqqet il-pandemija bl-għajnuna tal-ħlas tal-pagi ġew salvati 80,182 impjieg fuq bażi full-time u aktar minn 12,900 impjieg fuq bażi part-time. Aktar minn 88,400 negozju nataw l-għajnuna jinsabu f'Malta, fil-waqt li 4,653 negozju jinsabu f'Għawdex. Għall-iskema tal-lif tal-kwarantina l-Gvern nefa' aktar minn 700,000 euro u minna benefikaw ftit aktar minn 2,000 ruħ. Għall-iskema tat-teleworking il-Gvern ħallas 145,000 euro lil 655 ħaddiem. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia qal li 80% tal-applikazzjonijiet li rċevit il-Malta Enterprise ġew ipproċessati bil-Malta Enterprise qed tagħmel kuntatt mal-applikanti li ħafna minnhom diġà bdew jitħallsu. Kurt Farrugia spjega li minkejja din il-ħidma il-Malta Enterprise qed taħdem sabiex la tgħaddi l-pandemija Malta terġa' tibda tattira aktar investiment. Ma waqafx ix-xogħol biex nattiraw investiment dirett barrani. Għamilna webinars, għamilna delegazzjonijiet virtwali u żajna il-mezzi kollha biex nżommu kuntatt mal-klijenti ma' investituri potenzjali li jistgħu jiġu Malta u anke f'dan iż-żmien irnexxielna nżommu kuntatt tajjeb ħafna b'tali mod li meta tara l-assiem tal-ekonomija ta' Malta kif qed iżomm bħalissa, il-mod kif ikkontjenejna l-pandemija tal-COVID, nemmen li pajjiżna bħala ġurisdizzjoni għal darba oħra qed jerġa' juri li huwa wieħed mill-iktar pajjiżi b'saħħithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.